Aħna nemmnu li l-anzjani għad baqalhom ħafna xi kontribwixxu fis-soċjetà. Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-anzjani ma jkunux mitqiesa bħala pis fuq is-soċjetà, imma riżors, imma fonti ta' għarfien, ta' knowledge, ta' esperjenzi li nistgħu nittepjaw fihom. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta l-ħamis filgħodu żaru ltaqa' ma' anzjani u ħaddiema fir-residenza San Vincenz de Paul. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif hemm bosta anzjani li qed jesperjenzaw is-solitudni, kwistjoni li qisha bħala priorità tant li ħatar kelliem dedikat għal dan il-qasam. Sostna li l-gvern ma jistax jibqa' jħares lejn l-anzjani bħala pis fuq is-soċjetà u daqstant ieħor inġust kumment li kien għamel Joseph Muscat meta qal li biex l-anzjani jkollhom pensjoni wara li jkun ilhom u morhom kollha jaħdmu iridu nibqgħu nġibu l-ħaddiema barranin. L-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Pensjonanti kienet stqarret li l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin mhix soluzzjoni sostenibbli u fit-tul għaliex kif jieqa' fit-tkabbir ekonomiku l-ewwel li jitilqu jkunu l-ħaddiema barranin. Dwar l-għoli tal-ħajja pjaga dejjem tikber fuq l-anzjani, Adrian Delija qal l-gvern flok jara li jsaħħaħ il-pensjonijiet u jagħmilhom aktar adekwati f'ċirkostanzi fejn il-ħajja qed togħla bla kontroll, qiegħed jgħid lill-anzjani biex jiddejnu sabiex imbagħad iħallsu lidhom. Ir-realtajiet tal-lum, il-ħtiġijiet tal-lum, l-għoli f'ċertu prezzijiet, partikolarment dawk tal-kera, qed jikkawżaw problemi, qed jikkawżaw stress fuq l-anzjani tagħna u ħajinħolqu problemi ġodda. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jkun il-vuċi tal-anzjani u dan qed jagħmlu f'laqgħat kostanti u jisma' l-stakeholders. Fakkar f'ċifri tal-NSO li juru li dawk ta' aktar minn 65 sena huma aktar vulnerabbli għal riskju ta' faqar. Tant li fl-2018 22,541 anzjan u anzjana kienu f'dan ir-riskju. Il-kap ta' Partit Nazzjonalista sellem u ringrazzja lil ħaddiema u l-professjonisti fir-residenza San Vincenz de Paul tal-impenn tagħhom lejn l-anzjani u appella l kundizzjonijiet tax-xogħol ferm aħjar. Takkumpanja lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien hemm ukoll il-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar l-anzjanità attiva, persuni b'disabilità u l-ġlieda kontra d-dipendenzi u l-vizzi Marija de Guara.